B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ Lorenzo Balzano. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla talf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-ard. Isma' bit-tieba it-talba l-poplu tiegħek u għatina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem il-Samuel. Kemm seddun qalbek sewda għal Sawl, meta jien neħħejtu minn sultan fuq Iżrael. Imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibatek għan Ġesse il-Betlemita, għaliex minn fostu lidu jien għażilt għalija sultan. Samuel wieġeb, kif nista' mmur? Jekk ikun jaf Sawl joqtolni. Il-mulej wieġbu, hu oġol miegħek, għid li mort biex tagħmel is-sakrifiċċju lill-mulej. Sejjaħ il-Ġessa s-sakrifiċċju, jien imbagħad nurik x'tagħmel. U lil mina ngħidlek tiddilkuli b'sultan. U Samuel għamel kull ma qallu l-mulej u mar Betlehem. Ix-xjuħ tal-belt marru jilqgħuh imlieda u staqsawh. Ġejt hawn bislim u hu wieġeb, bislim, ġejt biex nofri s-sakrifiċċju lill-mulej. Tqazzu u wejjew miegħi għas-sakrifiċċju. U hu qaddes il-Ġesse u l-ulidu u sejħilhom għas-sakrifiċċju. Ġara li malli waslu Samuel ra lil Elijaba u qallu, hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu u l-mulej qal lil Samuel, tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jiena diġà warrabtu. Għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem, dak biss li jidher fil-għajn imma jara l-qalb. Ġesse sejjaħ lil Abinabam u resqu quddiem Samuel u dan qal, anqas il-dan ma ħatar il-mulej. U Ġesse ressa il-Samma. Samuel qal, anqas il-dan ma ħatar il-mulej. Ġesse ressa quddiem Samuel 7 minn ulidu. Imma Samuel qallu, il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn u bis-sokta jgħidlu, dawn huma it-tfal kollha. Wieġeb Ġesse, għad fadal iż-żejr qiegħed jirannaġ. U Samuel qal lil Ġesse, ibgħat għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U batali ħuġibu, kien żagħżugħ ruxxan, għajneh ħelwin u sabeħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samuel, qum u bidilku għax danu. U Samuel ħafideħ il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjarju ngħidu flimkien, sibt il-David għaddej tiegħi. Dert fl-imoddi l-ħbibek u għettilhom, jien qiegħed il-kuruna fuq ras wieħed qalbini. Ħtar żagħżugħ u ollejtu fuq il-poplu ngħidu flimkien. Sibt il-David għaddej tiegħi,
biż-żejt imqaddes li jgħidliktu, tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijej ngħidu flimkien. U isejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi, u jiena nagħmlu li bejn il-kbir tiegħi u l-ogħla fost islaten tal-art ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien f'jum is-Sibt, Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-dixxiepli tiegħu huma mexxejn bdew jaqtaw iżbur. U l-Fariżej staqsewh: Ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' Sibt? U hu qalilhom: Qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fi ħtieġa u ħadu l-ġuħ u dawk li kienu miegħu, kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-qassis il-kbir Abjatar u kien il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jiekluh li fil-qassisejn u ta' minnu wkoll lil min kemm miegħu. U qalilhom: Is-Sibt kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-Sibt. Għalhekk bin il-bniedem tas-Sibt ukoll huwa Sejt. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Ħafna drabi jiġdielna li naħsbu li il-kelma tal-Alla hija sempliċi, ħafifa, biżżejjed toqgħod bi kwietek, tolbot idejk u tibqa' għaddej. Inħobb ngħid li l-kelma tal-Alla hija nirien mhix xi pillolat ta' kalmantej, hija nar li jkebbes il-qalb tagħna, hija nar li iħeġġiġna, hija nar li jistedinna biex inqumu min-nas. Ħa naraw ftit il-kelma tal-Alla tal-lum, il-menù tal-lum. Bħalissa qegħdin naqraw siltiet mill-ewwel ktieb ta' Samwel. U llum għandna silt oħra interessanti, l-għażla ta' David. Dan Sawl, l-ewwel sultan ta' Iżrael, kien żbalja rajnieh il-bieraħ. Samwel iċanfar lis-sultan. U llum Alla jibgħatu lil Samwel il-profeta biex jagħżel sultan minn floku. Biċċa li tqabdek il-bart kellu raġun Samwel jgħidu isma' kikun jaf Sawl joqtolni. Ħajmur jagħżel sultan minn floku. U interessanti imur għand Ġesse u jara l-tfal tiegħu. Għall-ewwel ħaseb li Alla għażel lill-ewwel wieħed. Il-Eljab. U Alla jagħtih lezzjoni li tottalina wkoll. Jgħidlu li mhux il-dan, laqqas il-dan. Baqa' xi ħadd ieħor qallu, baqa' wieħed jgħid fir-raba jara n-naċ, iż-żejr, ibgħat għalih qallu. Il-kriterji ta' Alla huma differenti minn tagħna. Din hija t-tarima ta' wara din il-lezzjoni. L-għażliet ta' Alla huma differenti minn tagħna.
Aħna ħafna drabi nimpressjonaw ruħna bl-apparenza, bil-performance illum ngħidu. Alla għandu kriterji kompletament differenti. Il-ħsibijiet ta' Alla huma l-fuq ħafna minn tagħna. L-għażla ta' David biex ikun sultan ta' Iżrael minn raj u qed jirannaċ għal sultan biex jara l-poplu tiegħu Iżrael. Interessanti il-mulej jgħid lil Samwel qum widilku għax danu. Ara. U Samwel ħaf idejh il-qan biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakmu l-ispirtu tal-mulej. Hawn hija l-konsagrazzjoni. L-ispirtu ta' Alla qiegħed fuqu. Kemm huwa differenti minn Sawl. Dan huwa mmexxi mill-ispirtu tal-mulej. Sawl kien immexxi mir-raġuni tiegħu, mir-raġunamenti tiegħu. Is-selta tal-Vanġelu wkoll hija interessanti fiha n-nar ara ftit. Mela Ġesu kien għaddej f'jum is-Sibt għalinna San Mark u d-dixxipli tiegħu huma mexxin bdew jaqtaw iż-żbul. Ikun hemm xi Farisej u jistaqsuh dan x'taħwet hu. Dan kif id-dixxipli tiegħek jiksru s-Sibt. U Ġesu jagħtihom lezzjoni li tottalina wkoll. Ara. Ġesu qed jgħidilhom isma' jien ikbar mis-Sibt. Ġesu fil-Vanġelu qed narawh dawn il-ġranet. Jidher jispikka fuq żewġ affarijiet importanti. It-tempju huwa it-tempju l-ġdejd u s-Sibt illum qed jgħidilna. Issa s-Sibt kien għażiż ħafna għall-lowta. Aħna m'għandniex idea. Laqqas sajt timxi kemm trid biex ma tgħejjex nhar ta' Sibt. Kien hemm ħafna liġijiet. X'm'għandek x'tagħmel nhar ta' Sibt? Għax is-Sibt huwa ta' Alla. U jiġi Ġesu u jgħidilhom jien ikbar mis-Sibt. Xi ħaġa tad-dinja l-oħra. Jien ikbar mis-Sibt. Jien ikbar mit-tempju jekk ta' żewġ affarijiet eżist li kellhom il-lowt li għandhom il-lowt. It-tempju u s-Sibt. Min jaf kif tħawdu dawk in-nies. Il-pastor protestant Billy Graham għandu sentenza. U kol rajta u kol ħasbitni. Għal donnu Ġesu irid jaqlana mid-drawwa tagħna. Għal inti ma ssirx nisrani sempliċement għax tmur il-Knisja, mhix ħaġa awtomatika li tmur il-Knisja. Mela tmur il-Knisja, mela inti nisrani. Jgħid bħalma inti ma ssirx karozza sempliċement għax tmur fil-garax. Ġista tmur il-garax kuljum, ma ssirx karozza. Hemm l-għażla ta' Ġesu Kristu. Hemm il-ħbiberija, ir-relazzjoni ma' Ġesu Kristu. Dawn il-Lut kienu jaħsbu li għax osservaw il-liġi għandhom lil Alla f'idejhom. Le mhux biżżejjed. Anki aħna, le mhux biżżejjed niġu Knisja, ħaġa qaddisa, ħaġa sabiħa, ħaġa tajba ħafna. Prosit, anzi. Hekk għandu jkun. Imma xorta jonqosna pass ieħor ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu. Il-ħbiberija tagħna l-iskoperta dejjem tiżdied ta' Ġesu Kristu.
Ejjew nżommu dil-kelma tal-Alla f'qalbna. Ejjew nħallu l-mulej jmexxina fit-triqat tagħna. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu il-mulej Ġesu ħelisna biex ngħixu għal dejjem fil-ħelsien ta' wlied Alla. Inresqu qudiemu dawn it-talbiet tagħna. Għall-Papa, għall-iswijiet u għas-saċerdoti sabiex jesprimu l-awtorità li għandhom fil-Knisja bħala servizz nitolbu. Għall-pajjiżna sabiex ikollna liġijiet ġusti għal ġid ta' kulħadd u sabiex il-kol kemm aħna nħallsuhom bl-ikbar responsabbiltà nitolbu. Għal dawk ħutna li qegħdin ibatu kull xorta ta' jasal fir-ruħ u fil-ġisem sabiex jiksbu l-ħelsien tagħhom fi Kristu nitolbu. Għalina l-koll hawn miġbura sabiex il-ħelsien li kisbilna Kristu jenna narfu nażlu kull ma hu tajjeb u nwarbu l-ħażin nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li ma nikkuntentawx ruħna sempliċement għax nisimgħu l-kelma tal-Alla, imma nagħmlu l-għażla li niskopru lil Ġesu Kristu nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Forsi laqqas nafu minn huma. Mulej jagħtihom dak kollu li għandhom bżonn fir-ruħ u fil-ġisem nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddej minn mumenti diffiċli fil-ħajja, tolbuk speċjalment għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fi djarhom, għal dawk li jduru bihom, tolbuk għal dawk li għaddej minn mumenti tqal, mulej jagħtihom il-faraġ u l-għajnuna u d-dawl li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk għal komunitajiet tagħna nsara, tolbuk għas saċerdoti kollha tagħna, tolbuk għat tfal u żgħażagħ, nitolbuk għal familji kollha tagħna, mulej nitolbuk għal pajjiżna u nitolbuk għal paċi fid-dinja nitolbu. U Alla li fi Kristu għamiltna wlied ħielsa, għatina li ma nsiru qatt il-sira tal-proġetti u l-attivitajiet tagħna imma narfu nirrealizzaw kollox f'ibnek Ġesu Kristu siedna li tiegħu iż-żmien u l-eternità lilu glorja u seta' issa u għal dejjem. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajt tal-inbit li għedin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jum li niedmu quddiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofru. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixtaq, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju
iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna. Bi Kristu sirna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien idoddulek ħajr. Għax int fit-tieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkundannajtu, fil-ħnina tiegħek fdejtu bi Kristu sierna. Bih iqimu l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Nbierek il-ġej isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Lorenzo Balzan li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif hu bil-magħmudija miet fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox ta' għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mal-Anġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnati, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard.
il-ħobża ta' kuljum għatina llum. Aħfirna d-dubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrejt iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnuk u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżejt kelma waħda, ruħi tkun minn fejn.
Bħala ringrazzjament ta' wara qalbi ngħidu flimkien, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbin, ħallini qatt ninfiret minnek, bil-għadu ħażin ħaresni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddesin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-koll minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristu siedna. Ħanejdu tliet avamarijiet li Madonna talbitna minn dan is-santwal. Nitolbu għall-familji kollha tagħna, nitolbu għall-pajjiżna u għad-dinja kollha. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħastek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.